Bernard Gregg gideb dwar il-pubblikazzjoni tal-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ir-riżulta li kemm Bernard Gregg ilu kap tal-Partit Nazzjonalista dan il-anqas ippubblika kont finanzjarju wieħed u għalhekk mill-2021 il-qudiem il-Partit Nazzjonalista ma ppubblikans kont finanzjarju ta' dik is-sena l-qudiem. Meta mistoqsim il-ġurnalista One News Samuel Lucas għalfejn il-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista għall-2021 għadhom mhux ippubblikati, il-kap Nazzjonalista gideb jew ma kienx jaf li ma ppubblikax. Trasparenzi, inti tgħid ħafna fuq it-trasparenza. Ġew pubblikati. Ara daqsxejn għadek kif kien hemm rapport. Kif jixed is-sit tal-Kummissjoni Elettorali, il-verità hi kif ġibet l-attenzjoni l-ġurnalist ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet tant li ma' imkien ma jeżisti kont finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista mill-2021 il-qudiem. Gregg sostna li r-rapporti ġew pubblikati u li saħansitra kien hemm rapportaġġ fil-gazzetti ftit tal-ġimgħat ilu dwar id-donazzjonijiet li rċieva l-Partit Nazzjonalista. Anke hawn, Bernard Gregg kien qabad ma jgħidx sewwa kif ir-rapportaġġ li kienet jirreferi għalih Gregg kien artiklu fil-Malta Today tal-25 ta' Mejju li għadda dwar ir-rapporti tad-donazzjonijiet tal-Partit Laburista tal-2021 u l-2022. L-istess artiklu mill-ġurnalist James De Bono ġie rimarkat li the PN's donation reports for 2021 and 2022 have still not been published. Gregg allega li l-Partit Laburista ilu snin twal m'għandux il-kontijiet ippubblikati. Dan meta fuq is-sit tal-Kummissjoni Elettorali wieħed jista' faċilment isib il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Laburista u tal-partiti politiċi kollha minn barra dak tal-Partit Nazzjonalista għall-2021. Minn barra hekk, wieħed isib ir-rapport ta' donazzjonijiet tal-2021 u l-2022 tal-partiti kollha li fal dak tal-partit immexxi minn Dr. Bernard Gregg. Fl-intervista tiegħu Samuel Lucas staqsa lil Gregg jekk ir-raġuni għaliex il-kontijiet mhumiex ippubblikati hix minħabba li fit-telli għalli tellaq waħdu s-sena l-oħra għall-elezzjoni ta' kap kien sostna li d-dejn tal-partit kien ilaħħaq 32 miljun euro. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna. L-aħħar kontijiet ippubblikati tal-Partit Nazzjonalista qabel Gregg sar kap juru li sa tmiem l-2020 id-dejn tal-partit kien ta' 11 miljun euro. Dan ifisser jekk Gregg qal il-verità fil-Kunsill Ġenerali ta' wara t-telf elettorali li sofra bejn Diċembru tal-2020 u April 2022, jiġifieri fi spazju ta' inqas minn sena u nofs taħt it-tmexxija tiegħu biss id-dejn żdied b'21 miljun euro jew b'aktar minn miljun euro kull xahar u ġie triplu ta' dak li kien taħt Adrian Delija. Iżda Gregg rid jitfa' fuq ta' qablu. Li maqada finanzjarja ilha ġejja l-20 ta' snin. Sa dan it-tant Bernard Gregg sostna li se jkompli għaddej bl-iskema segreta ta' ċedoli li kien daħħal Simon Busuttil u li min jagħti flus b'mod segret lil partit tiegħu se jibqa' segret. Irrid nirringrazzja lil daw kollha li fdaw u għadhom jafdaw lil Partit Nazzjonalista. Naf biċ-ċert li hawn min qiegħed hawn ġew magħna llum illi ta' ċedoli lill-Partit Nazzjonalista u grazzi għax dak ifisser